L-għada parteċipanti Karnival ta' Malta qed titlob trasferiment tal-Karnival minn frar għal April bir-raġuni ewlenija tkun li l-Karnival se jaħbad f'nofs il-kampanja elettorali. L-għada tqis din id-deċiżjoni bħala waħda qlija għaliex tajn biex jinkiseb suċċess ieħor mixtieq għall-Karnival Malti. Id-deċiżjoni tal-għaqda ġiet ikkomunikata lil mezzi tax-xandir permezz ta' stqarrija wara qbil unanimu fost il-membri tagħha. Temmen li l-Karnival għandu jibqa' jiġi ċelebrat fi żmienu, iżda għas-sena d-dieħla biss il-Karnival għandu jiġi ċelebrat f'April. L-għaqda semmit diversi fatturi fosthom dawk ta' loġistika u sigurtà. L-għaqda temmet billi ħeġġet li żewġ partiti politiċi biex jieħdu bis-serjetà dan is-suġġeriment, jikkoperaw u jiddeċiedu flimkien b'sens komun u fl-aħjar interess tal-festi tal-Karnival. Fl-aħħar nett l-għaqda ħeġġet ukoll il-Ministru Mario De Marco u l-Chairman tal-Kunsill Malti għall-Kultura u l-Arti Adrian Mamo biex iqisu sew dan is-suġġeriment.